Il-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera ikkundannat lil Paul Borch ta' 68 sena, 32 sena priġunerija u multatu 4,000 euro wara li aktar kmieni din il-ġimgħa nstab ħati b'ġuri bl-attentat ta' qtil ta' Mario Grech. Il-każ seħ 4 snin ilu meta Paul Borch wadda b'żewġ briksiet lejn Mario Grech li kien qed jagħmel xi xogħlijiet fuq is-sellum fil-bitħa ta' residenza ta' ibnu li tmiss mal-proprjetà ta' Borch. Is-sena ta' qabel huwa ħebba l-vittma b'zokk ta' xkupa. Qabel ingħatat is-sentenza l-imħallef semet ix-xhieda ta' Mart Borch. Hija qalet li żewġa għandu diversi problemi ta' saħħa, għadda minn trombożi, saritlu operazzjoni f'qalbu l-Ingilterra u kellu wkoll problemi fil-prostata fost oħrajn. Ix-xhud iddikjarat li żewġa m'għandux jingħata pjena għolja għaliex wara l-akkadut iż-żewġ partijiet qatt ma reġgħu tkellmu u għaliex kien il-vittma li dejjem qala l-inkwiet għax kien ixewwex lill-ibnu għall-familja Borch. Fit-tmiem il-ġuri Borch instab ħati tal-kapi kollha minn barra li wettaq ħsara volontarja fuq il-proprjetà b'vot ta' 8 kontra 1. Fit-trattazzjoni għall-pjena l-avukat difensur Edward Gatt għalli jinsab dispjaċut ħafna u ma jaqbel xejn mal-verdett. Dr. Gatt talab lil qorti taħtar espert mediku sabiex janalizza il-fajl mediku ta' Borch. Il-qorti laqgħet it-talba u qalet li ser tara li l-ħati jingħata l-assistenza neċessarja u anke kura medika fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. F'dan il-każ il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Ramon Bonitz-Ledin u Darlene Grima fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, għal Borch deru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo, fil-waqt li l-avukati Arthur Azzopardi u Jacob Magri deru għal parte ċivile.